Wara 25 sena fil-gvern li matulhom ma laqx il-Power Station tal-Marsa u għażel Power Station tal-BWSC li taħdem bl-aktar żejt li niġġes, għal Simon Busuttil huwa biss il-Partit Nazzjonalista fil-gvern li jista' jiddefendi l-residenti tan-naħa t'isfel ta' Malta. Aħna ser inkunu illi niddefendu is-saħħa u s-sikurtà tal-poplu ta' Marsa Xlokk, ta' Marsa Skala, ta' Bir Zebbuġa u ta' Żejtun. Ftit il-bot mill-Power Station tal-BWSC li taħdem bil-heavy fuel oil, Tonio Fenek iddeskrivek dan l-aktar żejt li niġġes. Għax tantu fin u nadif illi ma tantx issibu. Simon Busuttil prova jirredikola lil Partit Laburista li dan qiegħed iwieħed pjan li għandu jwassal għal roħs fil-kontijiet u għari aktar nadifa. Skont Busuttil anke biex jaqraw jistudja dokument tal-Unjoni Ewropea li fih ftit paġni u warid jieħu aktar minn xahar. Laqqas taqraw tistudja sew din il-liġi f'xahar. Fl-istess post fejn ġimgħa qabel nanna minn Marsa Xlokk żvelat kif il-Power Station affettwat lill-familja tagħha, Simon Busuttil qal lill-Gvern għax hekk qalulu r-rapporti beża s-saħħa tal-Maltin. Aħna lin-nies illi qegħdin isegwuna tajnihom l-isbaħ ħaġa fejn tidħol il-qasam tas-saħħa, tajnihom is-serħan tal-moħħ. Sa dan it-tant l-istess Simon Busuttil qal li l-Partit Nazzjonalista huwa partit kredibbli li jgħid il-verità u ma jwieġ dak li ma jistax iwettaq. Min-naħa tiegħu Tonio Fenek li ma mill-ebda referenza l fatt li dakinhar stess partit minn Malta kienu mingħajr dawl qal li l-gvern tiegħu ġab provvista ikbar tal-elettriku f'pajjiżna. Għal din l-attività spikkat l-assenza tal-eks kandidat nazzjonalista Herman Schiavone li aktar kmieni twaqqaf milli jikkontesta minkejja li kien il-Prim Ministru stess li batu jaħdem ma' residenti ta' dan id-distret.